Il-Kumitat Parlamentari biex jiddiskuti l-problema tat-trap iswed iltaqa' fuq talba tal-Oppożizzjoni. Ir-rapport li tħejja fuq is-suġġett identifika lil Power Station tal-Marsa bħala s-sors ta' trap iswed. Dan ir-rapport wasal għand il-MEPA 6 xhur ilu, iżda l-konklużjonijiet tiegħu saru magħrufa biss ftit tal-jiem ilu. Iċ-ċermen tal-MEPA Austin Walker qal li dan ġara minħabba bost affarijiet, fosthom għaliex il-persuna inkarigata ħarġet xahar leave. Il-unit manager iż-żewweġ Ġunju u għamel ukoll anke xahar żmien barra mill-uffiċċju. Dan ir-rapport ġie ppubblikat fuq il-mezzi tax-xandir qabel mal-membri tal-Kumitat Parlamentari kienu jafu bih. L-Speaker tal-Kamra Michael Frendo qal li kien maħsud meta sar jaf mill-ġurnali dwar ir-rapport. Li ħasabna ngħid ukoll ħasad lilu wkoll u li rajna rapport fil-ġurnali li fuq materjali aħna kellna responsabilità mill-Parlament innifsu li nħarsu lih. Jesmond Muljet li għal-iktar minn darba talab kif Lena Malta ser tkun qed iġġorr ir-responsabilità tal-każ fakkar li r-rapport intalab mill-Prim Ministru. U jekk il-Professur Vella kien appuntat mill-Prim Ministru, il-Professur Vella rapport tiegħu li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jrid jissottomettih u mhux il-MEPA. L-Obrinkat qal li dak li ġara kien inaċċettabbli. Il-MEPA damet minn Marzu sa 18 ta' Wissu biex tarraf l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u tarraf lill-Ministru responsabbli għall-operat tiegħu. Jiena dina nara totalment inaċċettabbli anke fuq livell amministrattiv. B'reazzjoni għal dan iċ-ċermen tal-MEPA Austin Walker għalhekk. Ma nafx x'inhija l-proċedura li kellha tiġi followjata. Qabel il-laqgħa l-membri ta' dan il-kumitat ġew ippreżentati b'dossier voluminus dwar il-każ. Kont nippretendi li wara gaffata li saret mill-MEPA li ma batunniex ir-rapport, dan id-dossier kien ikollhom id-diċenza jibgħatulna minn qar 24 siegħa, 48 siegħa qabel il-laqgħa tal-lum. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm id-deputat Laburista Joe Mizzi li għal xi ħin beda jiġi interrott mill-assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Franco De Bono. Dwar ir-rapport imħejjem il-professur Alfred Vella, Lena Malta kienet ċaħdet lil Power Station tal-Marsa hija s-sors ta' trap iswed, punt li kien ikkontestat b'qawwa minn Joe Mizzi. Dawna bil-lejl qed jibqgħu persistenti. Qed jibqgħu persistenti meta t-traffiku jonqos, ma jkunx hemm traffiku. Allura dejjem mhux indikazzjoni ċara wkoll illi it-tniġġis ġej mill-power stations